Mit-8 ta' Deċembru fid-daħla tal-Belt se jirritorna l-Villaġġ Fairyland u jibqa' għaddej sa' 6 ta' Jannar tas-sena d-dieħla. L-attrazzjonijiet fi Pjazza Tritoni se jinvolvu l-istess varjetà bħas-sena l-oħra, iżda bid-differenza li għal din is-sena mistennija anke jiżdied logħob ġdid. Se jkun hemm ukoll żona speċifika fejn il-viżitaturi se jkunu jistgħu jsegwu logħbiet mit-tazza tad-dinja tal-futbol. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li l-avveniment Fairyland huwa konferma oħra ta' kemm Malta kapaċità għad diversi inċeċ turistiċi flimkien li permezz tagħhom igawdu l-barranin li jżuruna u dawk kollha li Malta hija darhom minn faxex soċjali ta' kull età. Il-Ministru Bartolo rimarka li huma attivitajiet bħal dawn li jiddiversifikaw il-prodott turistiku ta' pajjiżna u li din id-diversifikazzjoni ssaħħaħ is-sostenibilità tas-settur turistiku. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef żied jgħid li attrazzjonijiet bħal Fairyland huma eżempju ta' kif pajjiżna qed imur il-bogħod mit-turiżmu staġjonali u minflok qiegħed jadotta strateġija li permezz tagħha Malta tkompli tattira turisti b'mod konsistenti matul is-sena kollha.